Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana huwa wieħed minn dawk il-membri parlamentari Laburisti li jirċievu messaġġi u kummenti mingħand l-ex Chief of Staff Joseph Muscat, Keith Schembri. Dan ikkonfermahu stess f'kummenti li kien qed jagħti waqt intervista mal-Lovin Malta fejn qal li kien hemm drabi fejn ġieli għaddilu xi kummenti. Skontu ġeneriċi, dwar kif ikunu għaddejjin l-affarijiet jew dwar xi ħaġa li jkun qal. Meta mistoqsi jekk il-kumment ta' Keith Schembri jagħtihomx valur il-Ministru Clyde Caruana qal li hu jirċievi diversi kummenti minn bosta persuni fejn hemm min jaqbel u hemm min ma jaqbilx ma' dak li jkun qal. Ir-risorn ta' Keith Schembri beda x-xahar li għadda meta ħasem fil-podcast ta' Ricky Caruana. U kien qal li hu reġa' lura fil-Labor u aktar minn hekk kien qed jgħin lill-Prim Ministru lil xi membri mill-Kabinett ta' Roberta Bela, fatt li ironikament ħareġ fil-pubbliku b'mod parallel mal-preżentazzjoni tal-baġġett. L-ex Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat kien irriżenja minn membru parlamentari Laburista f'nofs il-krisi politika tal-2019 u qed jiffaċċja diversi akkużi fil-qorti fosthom ta' frodi, ħasin ta' flus u allegazzjonijiet serji marbuta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja.